L-ewwel grupp ta' 14 il-Kunsill f'pajjiżna beda l-proċess tal-European Label of Governance Excellence jew l-ELOGI fil-qasir. Din l-inizjattiva tal-Kunsill tal-Ewropi maħsuba biex tippromovi u tirrikonoxxi governanza demokratika tajba f'livelli lokali. L-inizjattiva titmexxa fostna mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Kunsilli Lokali u tagħti l-opportunità lill-amministrazzjonijiet lokali biex jevalwaw il-mod kif joperaw waqt li jarfu l-prattiċi tajbin diġà fis-seħħ u oħrajn ġodda li jsaħħu s-servizzi offruti lir-residenti. L-ewwel kunsilli li wrew dan l-interess huma dawk tal-Birgu, l-Furjana, l-Arb, Ħalaxa, l-Gżira, Risla, Raħal Ġdid, Pembroke, Ħal-Qormi, l-Rendi ta' Sannat, Santa Venera, Siġġi u l-Belt Valletta. Fil-fażi li jmiss dawn il-kunsilli jiġu gwidati bl-aħjar mod minn esperti li wkoll se jiġu f'pajjiżna l dan il-għan. L-ELOGI mhuwiex biss proċess biex kunsill jikseb rikonoxximent Ewropew fit tmexxija eċċellenti, iżda wkoll eżerċizzju strutturat ta' evalwazzjoni li permezz tiegħu jitħarsu l-aspetti ewlenin tal-governanza lokali bħal trasparenza, responsabilità, is-sem taċ-ċittadini, l-effiċjenza, il-kwalità fit-teħid tad-deċiżjonijiet u s-servizzi offruti. Permezz tal-implementazzjoni tal-ELOGI f'Malta l-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali qed tadotta iżjed standards promossi mill-Kunsill tal-Ewropa waqt li din l-ewwel esperjenza mistennija sservi wkoll biex tħajjar lil oħrajn fil-futur.